Knisja mimlija bin-nies ingħatat l-aħħar tislima lil Charles Micheli illi miet il-ġimgħa li għadda fl-età ta' 68 sena. Emozzjonanti u mill-qalb spikkat l-omelija tal-Vigarju Episkopali Monsinjur Charles Cordina illi fil-Knisja Parrokjali tan-Naxxar iddeskriva lil Charles bħala bniedem rifless tal-imħabba. Intqal li Charles ma spiċċax hawn kif il-ġid li jagħmel tul ħajtu se jibqa' ħajja għal dejjem. Tul l-omelija ntqal kif id-bissima l-paċenzja u s-smieħ ta' Charles lejn il-karba tal-fqir żgur se jibqgħu memorja mnaqxa f'qalb ħafna. Omelija li fuq kollox spiċċat b'ċabċipa mistħoqqa lejn Charles fosthom ukoll mill-President tar-Repubblika Marie-Louise Coleiro Preca, l-Speaker u għadd ta' deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra illi kienu preżenti għall-funeral. Fit-tmiem il-quddiesa l-Arċipried Don David Gauci ara messaġġ mibgħut mill-Prim Ministru Joseph Muscat li ma setax jattendi għall-funeral minħabba impenji barra l-pajjiż. Dr. Muscat qal li Charles se jibqa' mfakkar għall-imħabba kbira tiegħu u għas-sensibilità li kellu għall-emarġinati tas-soċjetà. Żied jgħid li l-leħen tiegħu ma jissikkitx u l-ideali tiegħu jibqgħu għal dejjem. Diskrizzjoni li qablu magħha ħafna fosthom Nigat li huwa koordinatur tas-servizzi tal-Caritas u Andrea Ellul li ħadem mill-qrib ma' Charles. Jiena għalija il-fatt Charles kien fisser ħafna u kieku ma kienx bl-inkoraġġament tal-Charles jien probabbli laqqas qiegħed nagħti l-kontribut tiegħi fil-Caritas illum. Jiġifieri huwa bniedem ta' għandu mħabba ta' missier, għandu bniedem ta' erf kbir u ta' aspirazzjoni kbira lina l-koll u żgur li l-ispirtu tiegħu ħajibqa' fil qlub tagħna. Charles għalija kien persuna importanti ħafna għalija u għal sħabi għax urjena veru x'inhu huma l-prinċipji li jkollok prinċipji u li tipprattikahom fil-ħajja ta' kuljum. Ġifieri jibqa' dak kollu li għallimna Charles nisperaw jiena ċert li jibqa' magħna u jkun ta' kontribut fil-ġridiet tagħna għal soċjetà aktar ġusta. Bniedem li min kien jafu mill-qrib sal-aħħar nifs ta' ħajtu baqa' l-leħen ta' dawk l-aktar batuti fis-soċjetà. It-tifla tiegħi u t-tifla tagħhom trabbew flimkien, jiġifieri we go back about 40 years if not more. Charles niddiskrivih bħala l-iktar bniedem umli li kont naf, bniedem intelligenti ħafna ma ddejjaq ikompli jitgħallem u kien jitgħallem minn għand kulħadd, inkluż minn nies l-iktar vulnerabbli li hu kien qatta ħajtu kollha jaħseb fihom u jara kif jagħmel biex iġib iktar ġustizzja soċjali fil-ħajja tagħhom.